Kif tħabbru numri rekords ta' passiġġieri fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta li saħansitra qabżu dawk tas-sena 2019, is-sena ta' qabel il-pandemija li hija meqjusa bħala l-aqwa sena għat-turiżmu, tħabbar ukoll li se jibda aktar xogħol ta' rinnovar u titjib fl-ajruport. Brabta ma' dan il-kap eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Ellen Borg ħabbar il-bidu tax-xogħol fuq żewġ proġetti fil-waqt li jelenka aktar dettalji. U qal li x-xogħol fuq ir-runway sekondarja se jibda f'Ottubru u mistenni li jitlesta sa' Marzu. Intant dawn l-istess xogħlijiet mhumiex previsti li se jikkawżaw dowmin jew ikkanċellar ta' titjiriet. Fil-futur qrib mistenni jibda wkoll ix-xogħol fuq ir-runway prinċipali li saret lura fl-2008. Minkejja li din għadha f'kundizzjoni relattivament tajba dan il-proġett se jkompli jolli l-livell tal-ajruport. Intqal li la darba jibda x-xogħol fuq ir-runway il-kbira ix-xogħol irid isir fil-għaxija u mittruf ta' triq hekk kif filgħodu xorta se jkunu qed joperaw ċertu titjiriet. ħabbartu ukoll illum li ħanibdew żewġ investimenti importanti għall-ajruport, ħanibdew resurfacing tal-tieni runway tagħna jew runway żgħira kif nafuha. Dan huwa proġett li jibda f'Ottubru u nispiċċawh f'Marzu biex imbagħad ikunu nistgħu nfasslu x-xogħlijiet biex nibdew nirsurfisjaw ukoll ir-runway primarja tagħna. Barra minn hekk Borg elenka wkoll tkabbir ta' terminal li kien tħabbar qabel ma faqqat il-pandemija tal-COVID-19. Dan it-tkabbir se jibda miż-żona tal-West fejn se tikber iż-żona ta' dħul tal-ajruport. Ħabbarna wkoll li llum ibbieraħ provajna il-proġett ta' tkabbir ta' terminal. Kont ħabbartu da qabel ma kellna situazzjoni tal-COVID u issa ħanibdew biċċa nkabbru t-terminal. Ħanibdew mill-area tal-West fejn ħankunu tinkabru l-areas ta' dħul għall-ajruport u mbagħad inkomplu fażi wara fażi nirdoppjaw in general il-footprint tal-ajruport kollu. Dan l-investiment u aktar huwa mistenni li jkompli jattira aktar passiġġieri u linji tal-ajru lejn pajjiżna.